Ajruplan tal-linja nazzjonali tal-Filippini kellu jinżel b'emerġenza ftit minuti biss wara li ħalla l-ajruport ta' Los Angeles fid-direzzjoni tal-kapitali tal-Filippini. Dan kif instemaw numru ta' esplużjonijiet fil-magna tiegħu bil-konsegwenza li l-magna tal-ajruplan ta' tip Boeing 777 ħadet in-nar. Abbord l-ajruplan kien hemm 342 passiġġier li madankollu ma sofrew l-ebda ġrieħi, hekk kif il-pilota rnexxielu jniżżel l-ajruplan. Qed titqies bħala diżastruża ċ-ċerimonja ta' inawgurazzjoni tas Cybertruck mill-kumpanija Tesla. Dan hekk kif il-kumpanija pruvat test b'mod dirett quddiem folla nies biex turi kif it-twieqi ta' dan it-trakk jifilħu għal kwalunkwe daqqa. Madankollu t-test falla b'żewġ twieqi jispiċċaw mkissra. Sure? Yeah. Oh my God. Well, maybe that was a little too hard. Sure. Oh, man. Quddiem din ix-xena l-kap eżekuttiv Elon Musk spiċċa jara kif sejben ġila iżda l-prezz tal-istoks tal-kumpanija tilfu 6%. It-trakk magħmul mill-stainless steel jixbaħ aktar lil xi tank tal-gwerra u jaħdem bl-elettriku. Dan mistenni joħroġ għal beħ għal prezz ta' madwar 36,000 euro. Ex uffiċjal tas CIA fl-Istati Uniti weħel sentenza ta' 19 sena ħabs fuq akkużi li kienet jipprepara li joffri informazzjoni sensittiva lil gvern Ċiniż. Jerry Chun-Xing Li li għandu 55 sena għatta 13 sena jaħdem mas CIA f'diversi pajjiżi u kellu informazzjoni klassifikata kif ukoll lista ta' uffiċjali li jaħdmu għas-CIA fiċ-Ċina. F'Mejju u ammetta li ppjana li wettaq spjonaġġ għall gvern Ċiniż wara li nqabad jikkomunika ma' żewġ uffiċjali tal-intelligenza tal-gvern Ċiniż.